Jinsabu għaddejjin l-aħħar tħejjijiet għan-Notte Bianca li ser issir nhar is-Sibt li ġej u li se tieħu bixra differenti mill-edizzjonijiet li saru sissa. It-tnejn wara nofsinhar is-segretarju parlamentari għall-kultura Herrera żar l-aħħar tħejjijiet li qed isiru għal dan il-lejl mimli ħajja u kuluri fejn il-passat u l-preżent, ir-realtà u l-fantażija jiltaqgħu fil-belt kapitali. Il-grupp Maltese Motion kienu qed jagħmlu l-provi tagħhom ta' ġimnastika bħala parti mill-programm Pjazza Pazza u qalu li huma ser jesperimentaw b'dak li toffri l-Pjazza ta' San George bi ftit fantażija. Ħanamlu performance ta' 10 minuti, żewġ sifniet bil-parkour, free running u gymnastics. Koreografi żgħira. Naqra koreografi u kollox. Naqra minn kollox. Għall-ewwel darba din is-sena wkoll in-Notte Bianca se jkollha ftuħ uffiċjali fis-6 ta' filgħaxija b'duħan ikolorit u truppi tal-ingwardja jisparaw il-kanuni madwar il-belt. Is-segretarju parlamentari Herrera għall in-Notte Bianca hija waħda mill-avvenimenti ewlenin kulturali li għalija l-Gvern ser jagħti l-appoġġ kollu biex inkomplu nibnu dak li sar fis-snin ta' qabel. Sa kollha programm aktar wiesa u aktar miftuħ minn qatt qabel. Ta' min jgħid pereżempju illi għandna il-fuq minn 100 artists li qed jieħu parti u se jkunu aktar minn 100 attività għaddejjin flimkien. Wieħed irid jiftakar illi aħna nkunu aktar fokati nis-sena anke minħabba l-fatt li din hija l-ewwel Notte Bianca li se jkun hawn wara l-belt Valletta ħadd titlu tal-belt kapitali kulturali tal-Ewropa. In-Notte Bianca ta' din is-sena ser tingħata aktar importanza għaliex għandha sservi wkoll ta' pjattaforma għaċ-ċelebrazzjonijiet marbutin mal-Valletta 18.